Bħala parti mill-kampanja tarfin dwar il-vjolenza domestika msemmija il-vuċi tiegħek tista' teħilsek, fil-kumpless ta' Rapid Intervention Unit f'Takanja ġiet organizzata Open Day. Hawn is-supretendent li jmexxi t-taqsima tal-vjolenza domestika Johan Fenek sostna li mitwaqqif ta' din it-taqsima ftit aktar minn sen ilu ġew irrappurtati 1789 każ. Huwa spjega li dan in-numru huwa ferm ikbar minn numru ta' każijiet li ġew irrappurtati fi snin preċedenti. L-appell tiegħu kien wieħed sempliċi sabiex kull min qiegħed jgħaddi minn din ir-realtà kiefra ma jgħix fis-silenzju. Il-moment li inti tiddeċiedi illi tgħix fi skiet bagħti fi skiet ħajtek tibda tintemm ftit ftit. Allura l-appell tiegħi huwa li nagħmlu użu minnhom daw is-servizzi ħalli intejbu l-ħajja ta' kulħadd. Tul din il-ġurnata kienu bosta familji li ħadu l-opportunità biex jaraw mill-viċin l-operazzjonijiet tal-pulizija. Fost l-oħrajn huma apprezzaw ferm l-annimali li wkoll jagħtu servizz lil korpi ddixxiplinati. Ġejna sabiex naraw xi ħaġa differenti milli ma nkunx hawn daqshekk bħalissa speċi affarijiet fejn tmur. Interessanti t-tifel ilu jgħid li dawn l-attivitajiet u ħadna l-okkażjoni ġa xi ħaġa għall-familja u dawra differenti minn tas-soltu. Iktar ħabba t-tifli fimnijiet u biċir tara forsi daqsxejn l-annimali li paż-żiemel u l-kielb u hekk. Iż-żwiemel u l-pulizija u hekk. Intqalu wkoll kif dan il-jum kien wieħed informattiv għat-tfal tagħhom. Tifel tant ħafna ta' dawn l-affarijiet u xejn jitgħallem hu. Kun jaf xejn tiġru madwarna u jkun jaf għala xi ħaġa u jkun jaf x'għandu sejjaħ u hekk.